Fl-aħħar snin l-ammont ta' persuni li jbatu mill-ażma f'pajjiżna żdied, bil-kawża prinċipali jkun l-ambjent ta' barra li nsibu f'Malta. Jidher li din il-kundizzjoni hija l-aktar komuni fit-tfal. Fil-fatt, is-sena li għaddiet 17% ta' tfal ta' bejn il-5 u 8 snin kellhom episodju ta' qtuħ ta' nifs. Filwaqt li 12.5% ta' tfal ta' bejn 12 u 15-il sena kellhom każ simili. F'intervista mal-ġurnal L-Orizzont, il-professur Stephen Montfort stqar kif pajjiżna għandna diversi fatturi li jkomplu jżidu ċ-ċans tal-ażma, fosthom it-traffiku u l-binjiet għolin li qed jittellaw, bil-konsegwenza li qed jiżdiedu trabijiet. F'Malta l-karozzi huma fost l-aktar per capita, iżda minn barra l-fatt li ħafna minn dawn jaħdmu bid-diesel, hemm ukoll iż-żieda fin-numru ta' cruise liners fil-portijiet tagħna li fl-aħħar mill-aħħar kollha jwasslu għal żieda f'dan it-tip ta' mart. Fatturi oħrajn li affettwaw din il-kundizzjoni huma t-trabijiet fid-dar, il-purtieri u twaabet żejda kif ukoll annimali domestiċi u t-tipjib.